Ġiet imnedija konsultazzjoni pubblika dwar il-politika nazzjonali għaż-żgħażagħ għal 10 snin. Din il-politika tkompli fuq il-ħidma li saret permezz tal-istrateġija tal-preżent. Din il-politika nazzjonali li għandha l-isem Towards 2030, Reaching Out to Working with and Supporting Young People se tkopri żgħażagħ kollha li għandhom bejn 13 u 30 sena. Dan id-dokument ta' diskussjoni jara li jiżgura li dawk in-nies, gruppi u organizzazzjonijiet kollha li jaħdmu għal u maż-żgħażagħ ikollhom l-opportunità li jipparteċipaw b'mod attiv u jikkontribwixxu għall-iżvilupp u l-implementazzjoni tiegħu. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma spjegat kif din il-politika ser tkun qed tara kif tħejji liż-żgħażagħ u tgħinhom fil-fażijiet ta' tranzizzjoni f'ħajjithom. Hemm direzzjoni oħra hija direzzjoni diġitali, jiġifieri nafu li d-diġitalizzazzjoni issa kibret hemm differenza kbira bejn issa u 5 snin oħra u allura importanti li din l-istrateġija tiffoka fuq id-diġitalizzazzjoni kemm kif naħdu maż-żgħażagħ mod diġitali u anke biex iż-żgħażagħ ikollhom l-istess ħiliet diġitali. Liema Ksisa mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ ukoll laqa' din il-konsultazzjoni pubblika u stqar li ser ikunu qed jagħmluha iżjed faċli sabiex iż-żgħażagħ jieħdu sehem u jaqsmu l-ħsibijiet tagħhom dwar din il-politika l-ġdida. Dan fil-waqt li nnota li bosta miri huma ambizzjużi u għalhekk ser ikun hemm bżonn il-kooperazzjoni ta' kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal li din il-politika tipprovdi wkoll pedamenti sodi għall-iżvilupp ta' politika nazzjonali ġdida dwar iż-żgħażagħ. Stqar li din il-konsultazzjoni pubblika ser tpoġġi liż-żgħażagħ fiċ-ċentru ta' din il-politika e kif iż-żgħażagħ li huma protagonisti ta' din il-politika qed jingħataw l-ispazju sabiex jaqsmu l-ħsibijiet tagħhom dwar din il-politika. Għadin naraw li nagħmlu konsultazzjoni pubblika illi ħatkun essenzjali u determinanti f'dak li huwa tfassil tal-politika għal dan is-settur għal 10 snin li ġejjin, 10 snin li fihom irridu naraw li żgħażagħ ikollhom rwol ċentrali jilħqu l-iżvilupp sħiħ u dan jista' jinkiseb biss billi jkun hemm is-sapport u s-sostenn neċessarju sabiex dawn l-istess żgħażagħ ikunu jistgħu jieħdu sehem attiv fis-soċjetà tagħna f'diversi setturi.